Waqt is-summit tal-Kunsill Ewropew fi Brussell, il-mexxejja Ewropej qablu dwar it-triq quddiem dwar is-settur tal-enerġija. Dan il-ftehim jinkludi mekkaniżmu għal xiri konġunt ta' gass u strateġija li tnaqqas l-impatt taż-żieda fil-prezzijiet tal-gass u l-enerġija. Għal dan is-summit tal-Kunsill Ewropew kien hemm preżenti f'isem Malta il-Prim Ministru Roberta Bela. Fit-tmiem il-laqat intensivi bejn il-mexxejja Ewropej, il-Prim Ministru Roberta Bela saħaq li dak maqbul possibilment jgħinu koll il-Malta f'inqas pejjeż li qed toħroġ f'għajnuna biex il-familji u n-negozji qed jibqgħu igawdu minn stabilta fil-prezzijiet tal-enerġija. Il-Prim Ministru Roberta Bela qal li Malta hija koperta b'kuntratt ta' provvista tal-enerġija li jagħtiha sigurezza bil-mekkaniżmu għal xiri konġunt ta' gass li se jgħin biex iwaqqa l-prezzijiet tal-enerġija globalment, inkluż dik importata mill-interconnector li Malta għandha mal-Italja. Dan fil-waqt li pajjiżna mistenni igawdi minn dak maqbul mill-mexxejja Ewropej. Fl-aħħar ta' dan is-summit, il-Prim Ministru tkellem fuq l-istabilità ekonomika u soċjali li qed jagħti l-Gvern Malti. Din l-istrateġija mbagħad tara kif tirrifletti preċiżament ma' dak li għamilna aħna bħala gvern konsistentement għal dan l-aħħar xhur. L-ewwel meta kellna l-pandemija, mbagħad mill-24 ta' frar ta' din is-sena il-qudiem meta bdiet il-gwerra bejn l-Ukrajna u r-Russja fejn ħadna din deċiżjoni strateġika li bħala gvern inżommu l-prezzijiet tal-enerġija stabbli. U tara dik l-istrateġija llum li qiegħda fuq fom kull mexxej tal-istati membri l-oħra kollha. L-importanza li nipproteġu lin-nies tagħna, l-importanza li nipproteġu lin-negozji tagħna miż-żieda u mill-impatt tal-prezzijiet. Il-Prim Ministru saħaq li dinja it-triq quddiem anke fil-budget li se jippreżenta il-Gvern nhar it-tnejn li ġej. Se tkun ukoll strateġija li se nkomplu nitkellmu dwarha fil-budget ta' nhar it-tnejn li ġej fejn se nitkellmu dwar l-importanza tal-istabilità li se nkunu qegħdin nagħtu bil-budget, stabilità wkoll serħan il-moħħ lill-poplu tagħna u għalhekk nemmen li din hija strateġija ewlenija. Fit-tmiem dan is-summit tal-Kunsill Ewropew fi Brussell, il-Prim Ministru rrimarka li l-impenn tal-Kummissjoni Ewropea biex tappoġġja investimenti fl-enerġija se jwassal biex itejjeb l-effiċjenza fl-użu tal-enerġija. F'dan il-Kunsill Ewropew li kien wieħed impenjattiv sew ġew diskussi wkoll materji ekonomiċi. Il-Prim Ministru Roberta Bela saħaq li fil-livell Ewropew u anke f'dak nazzjonali irid jibqa' ikun hemm politika soċjali li ma titfax il-piżijiet fuq il-familji u n-negozji. Il-mexxejja Ewropej sostnew l-appoġġ tagħhom għall-Ukrajna u fuq l-aġenda kien hemm ir-relazzjonijiet esterni fosthom ir-relazzjonijiet maċ-Ċina u anke il-Konferenza ta' Nazzjonijiet Magħquda dwar it-tibdil fil-klima dik tal-COP27. Il-Prim Ministru Malti Roberta Bela saq li f'din il-konferenza irid jiġi onorat dak maqbul fil-ftehim ta' Pariġi u fil-Patt ta' Glasgow dwar il-klima. Dan jista' jseħħ billi jibqa' jiġi indirizzat it-tibdil fil-klima b'miżuri ambjentali li jaħsbu fil-ġenerazzjoni tal-lum.